Ġimma smajt professur kien għawel Alex li għabolġ. Ek vera, u interessatni ħafna l-fat li kien hemm xi ħadd għallu kardio da. Alex Borg, il-professor Alex Borg huwa persuna kardiologu bravissimu minn hawnhekk. ċiklista wkoll. Ċiklista. Prima. Tajjeb meta jkun hemm professuri hekk, bil-bicycle, imollek il-klinika bil-bicycle. U jgħidlek li għandna mediċina b'xejn li hija l-eżerċizzju. Għax kar saqsieħ, meta inti tkun għad issa niftakar, meta inti tkun qed timxi u qed tagħmel jogging u tibda tajja, u tibda tħoss il-qalb sera bum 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 bum. Jgħalli tkun għamilt xogħol tajjeb. Mhux hekk? Aħna kemm nieħdu gost fis-settur tagħna Karl meta jiġu diversi nies għal grazzi tal-Alla jgħidu dak irreferini it-tali tabib, it-tali professur. Tapprezza kemm waqt li għandek min b'kull rispett lejhom moħħhom biss mediċini biss u l-mediċina soluzzjoni ta' kollox, għandek nis li jaraw approach holistiku. Illi inti forsi hemm lokal mediċini, għaliex li żgur li hemm każijiet fejn hemm lokal mediċini, però hija naraw il-bniedem qed jixrob ilma qed jorqod, x'inhu jiekol qed jiċċaqlaq. Għax jekk ma jkollniex il-bażi, ħanibqgħu intuħ mediċina biex insewwu ħaġa. Illi nafu wkoll li jkun hemm side effects fuqhom, allura ħad toqgħodu sejrin hekk.